Matul awissu li għadda kompla jonqos il-qatt f'pajjiżna b'ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li sal-aħħar tax-xahar li għadda il-persuni jirreġistraw għax-xogħol naqsu bi kważi 8% biex issa hemm jirreġistraw għax-xogħol 1645 ruħ. ċifri provduti mill-Aġenzija tax-Xogħol Jobs Plus juru li matul awissu li għadda il-persuni jfittxu x-xogħol naqsu b'142 ruħ meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Il-qatt naqas fil-kategoriji kollha, għajr fil-kategorija ta' dawk li għandhom bejn it-30 u l-44 sena. L-NSO żied jgħid li l-akbar tnaqqis ta' persuni qiegħda kien reġistrat fost dawk li kienu ilhom ifittxu xogħol għal iktar minn sena. Min-naħa l-oħra kien hemm żieda marġinali fil-persuni li kienu qegħdin ifittxu impjieg bejn 21 u 52 ġimgħa meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Iċ-ċifri juru wkoll li bis-saħħa ta' diversi skemi li daħħal il-Gvern fosthom il-programm Ink il-persuni b'diżabilità li jfittxu impjieg naqsu bi 17 ruħ oħra biex issa niżlu għal 227 ruħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.